minn sajr ħafin iġġerra tul il-modija fil-widin. Hemm kont immur nindokra l-merħla jew biex intajjar il-ħamin. Ma' missieri immur naħdem l-elin, nizra nsaqi naħsab skont iż-żmien. Walkemm kbir tallimt l-iskola qatt mien ser neċħad min jien. Għanna ħelu bħal kastur joħroġ mill-qatt tal-kampanjon. Vers iġib għall-isbaħ fjur jikber fil-qatt tal-kampanjon. Xrobt mal-ġiri tal-oljiet taħt xemx iżreċ fl-ismawil. Fejn nbitu l-erebnin maraw kien mistulin titraba l-qatt tal-kampanjon. Kont emigrajt minn dan pajjiżi bis fl-art welidi qatt ma nsejt. Bik Malta tagħna nħossni kburi għażem twelidt għextu trabbejt. Bis Malta ndebu kollok ħlewa li nibqa' nossa kemm nintem. Bis medin fix-xogħol u sewwa li ma ssibx bħalu taħt ix-xemx. Għanna ħenu bħal kastur joħroġ mill-qatt tal-kampanjon.